Huma. Ħanadġi biex naqra il-lista tal-finalisti. Fidejk, Josephine. Sinjuri, 12 il-finalista tal-Anja tal-Poplu l-40 edizzjoni 2016. L-ewwel kanzunetta li se nkunu qegħdin insegwu nhar is-sibt li ġej hija l-kanzunetta bit-titlu Ta' bil-lejl. Kanzunetta oħra li se nkunu qegħdin insegwu nhar is-sibt hija Ħallejt il-passi wrajk. It-tielet kanzunetta li se tkun qed tiġi hawnhekk segwita nhar is-sibt hija wkoll Is-Sinjur. Qed niċċekkja tajjeb il-karta ma mhux nagħmel xi żball. Kanzunetta oħra li se tkun magħna nhar is-sibt hija l-kanzunetta Ħabta u Sabta. Kanzunetta oħra, Mellisni. Pupa tal-plastik. Il-biża u jien. Ngħidlek. Id-der. U għawek il-kantanti għedin jinaqdu maħna, fadlilna, jien fuq l-istati għaj fadal li nħabbar l-aħħar tlet parteċipanti. Kanzunetta oħra hija X'se jsir? Fadal biss l-aħħar tnejn inħabbar. Jien biss. U sinjuri l-aħħar kanzunetta li se tkun magħna nhar is-sibt hija l-kanzunetta Xar Twil. Sinjuri, 12 il-finalista tal-Anja tal-Poplu 2016. Infakkarkom li nhar is-sibt se jkun hawn taqtiem il-kbar bejn dawn il-parteċipanti. Diġà qed ixtru l-armi puntati fil-fatt. Nirringrazzjaw ħafna lill-Kumitat tal-Anja tal-Poplu, Spazju Kreattiv, PBS, il-Kunsill Malti għall-Arti u l-Fondazzjoni Valletta 2018 tal-għajnuna tagħhom. Tinsewx li tistgħu tkunu magħna għall-finali ta' nhar is-sibt. Il-finali s-sibt dik oħra, il-finali tal-Anja tal-Poplu. Tistgħu tixtru l-biljetti minn Spazju Kreattiv. Sinjuri, ċabċipa l-kantanti tal-kanzunetti kollha ħajjejt. Narawkom nhar is-sibt live minn Pjazza Teatru Rjal għal-finali tal-40 edizzjoni l-Anja tal-Poplu 2016. Il-finalisti. Il-lejl tajjeb.